flaxija tnediet 11 l-edizzjoni tal-Maratona tal-Volleyball b'Risq id-Dar tal-Providenza. F'din il-maratona ta' 53 siegħa, 40 parteċipant qed jisfidaw isħan qawwija sabiex jiġbru donazzjonijiet għal din id-dar li tilqa' fiha 115 persuna b'diżabilità. Il-ftuħ ta' din il-maratona saret mill-President ta' Malta George Vella li qal kif huwa jammira lil dawk kollha li qed jieħdu sehem f'din il-maratona sabiex jgħinu lil ħaddieħor billi jagħtu l-ħin tagħhom. Preżenti għal ftuħ ta' din il-maratona kien hemm is-Segretarji Parlamentari Clifton Grima u Etnia Ġusdiċelis li qalu kif permezz tal-isport il-volontiera naqdu flimkien sabiex jgħinu lil ħaddieħor u qalu li għalkemm il-bżonnijiet ta' din id-dar huma kbar, il-ġenerożità tal-Maltin hija ikbar. Min-naħa tiegħu id-direttur tad-Dar tal-Providenza Father Martin Mikallef qal kif barra din id-dar ewlenija fis-Siġġiewi hemm 4 tidjar residenzjali għan-nies b'diżabilità fejn għandhom l-affarijiet neċessarji u għall-kumdità tagħhom. Huwa qal ukoll li sa din is-sena se tkun lesta dar oħra fil-Balluta. Father Martin Mikallef qal ma' One News li d-Dar tal-Providenza toffri s-servizzi neċessarji sabiex jgħixu ħajjithom b'mod dinjetus. Id-Dar tal-Providenza toffri servizzi residenzjali lil persuni b'diżabilità li jkollhom bżonn jgħixu f'dar residenzjali u dar ukoll tara li daw il-persuni jkollhom l-aqwa kwalità ta' ħajja possibbli, bl-aqwa servizzi possibbli kif għandu dritt kulħadd. Huwa qal li minn żmien għal żmien f'dawn id-djar isiru investimenti neċessarji li l-flus kollha ġejjin mid-donazzjonijiet tal-pubbliku. Dar tal-Providenza minn żmien għal żmien tinvesti f'servizzi ġodda wkoll li huma ta' benefiċċju għal persuni b'diżabilità li jgħixu fid-djar tagħna u allura l-għajnuna lil poplu Malti u Awġi se jkun mitlub biex jagħti f'dawn il-ġranet se jmorru direttament għal ġid ta' dawn il-persuni. One News kellem ma' żewġ parteċipanti li qegħdin jieħdu sehem f'din il-maratona tal-volleyball li minkejja hija waħda diffiċli hekk kif qegħdin fl-eqel tas-sajf, iżda xorta waħda jsibu sodisfazzjon f'dak li qed jagħmlu għax qed jgħinu lil min verament għandu bżonnu. L-ewwel nett l-atmosfera li tinħolaq hawnhekk hija xi ħaġa li ttik sodisfazzjon. U l-fatt li qed tagħmel xi ħaġa biex tagħti lil ħaddieħor wara meta tlesti tħossok sodisfatt li issa għamilt xi ħaġa inti tkun altruista x'aħna dejjem irridu fil-ħajja. Ħajja però tkun taf għal xiex qed tagħmilha u l-iskop għal warajja dik tisforza sakemm fl-aħħar daqqu nofs il-lejl tispiċċa l-maratona tkun taf fis-somma li nġabret u tgħid jien għandi parti minn dik is-somma u taf li ġid li qed issir din id-dar. Fl-aħħar mill-aħħar tkun sodisfatt. Intant, fl-għodwa tas-Sibt il-Prim Ministru Joseph Muscat żar li residenti u l-volontiera ta' din id-dar waqt li jawgura lil 40 parteċipant li qegħdin jieħdu sehem f'din il-maratona. Il-maratona se tkompli sal-ħadd flaxija. Wieħed jista' jmur fil-parkeġġ tad-Dar tal-Providenza fejn ikun hemm spettaklu kontinwu u jista' jsegwi dan ukoll fuq l-istazzjon 1. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.